Bilna mal-qal il-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Bernard Grech, fuq l-inizjattiva li il-PI u l-vet titħallas fi żmien 8 snin, anzi aħna nżidu li rridu ngħidulu biex jieħdu in consideration li la jkun hemm penali u laqqas ikun hemm interessi. U dana fi sfond laqal il-kap tal-Oppożizzjoni li rridu ngħinu n-negozju żgħar u medji jerġgħu jibbildjaw ruħhom biex narġgħu nġibu l-ekonomija ta' Malta għawdex għalli kienet fil-2017. Kienet din ir-reazzjoni tal-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji għal proposta li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu f'Ħal Safi. Proposta li juturija ċara ta' kemm il-Partit Nazzjonalista jifhem il-weġgħat tan-nies u jaħdem sabiex kulħadd ikun jista' jgħix b'mod dinjitus. Il-proposta li ħabbar Bernard Grech li Gvern ġdid Nazzjonalista iwiet li t-taxxi kollha u kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali li jakkumulaw matul il-pandemija tal-COVID-19 jitħallsu fuq perjodu ta' 8 snin bl-iskop li jiġu mejjuna n-negozji fid-daw tal-isfidi li qed jiffaċċjaw fejn tidħol il-cash flow. Net News staqsa wkoll il-President tal-Kamra tal-SMEs Paula Bela dwar l-importanza li proposta bħal din tiġi applikata minnu fih. Daw is-sentej tal-pandemija negozji żgħar medja intlaqtu ħafna. Ovvjament ħafna minnhom ngħidlek li kienu jaqtaw qalbhom. U allura kull għajnuna li ikun hemm min-naħa tal-Gvern biex jgħin il-settur ta' negozji żgħar medja huwa importanti. Ma ninsewx li il-negozji żgħar u medji huma s-sinsla tal-ekonomija Maltija u Awċija. Bernard Grech mingħata tiegħu insista li l-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni qed ibiddel il-ħajja tan-nies b'mod pożittiv u se jibqa' jagħmel dan la darba jingħata tal-fiduċja tal-poplu u jkun fil-Gvern. U saħaq li Gvern ġdid Nazzjonalista mmexxi minnu huwa kommess li kulħadd jgħix aħjar u jpoġġi lil Malta l-ewwel u qabel kollox.